Studenti tal-baċċellerat fil-finansi fl-Emkast sejdu u l-qasam kompetittiv permezz ta' programma l-Borza ta' Malta li sejdu ma' Il-Malta Stock Exchange Honors Program li twilet bħidma konġunta me' ministeru għal-Finansi, dak l edukazzjoni u l-Borza ta' Malta n-nifisa, mistenni għil-għad domanda għal persuni maltin mħarġa l qasam tal finanzi Waqt li kienet sa' t-prepara 15 l-student għal tal-kors, il chairman tal-Borza ta' Malta, Joseph Portelli, spiegħalom l-importanza li Over the next ten weeks, are not only going to come here and uh, take classes, but they're also going to work within various departments of the Malta Stock Exchange. Uh, so they're actually going to watch people uh, doing their job, listen to people taking phone calls, uh, and then, of course, beyond the Malta Stock Exchange, we're going to take people to the Central Bank, uh, to the MFA, and Bank of Valletta has also volunteered to work with us on this. So we think it's a great initiative, and our financial industry is doing so well. We need more more talent to enter this very lucrative and challenging uh, space. Pala akkademiku u kol portelli jifem il-bżon ta' edukazzjoni finanzjarja fi klimu il-borza għanda responsabilita' soċjali li trawam li l-studenti biex ikunu effiċenti fl-industrija Kif ukoll li kunu jafu jemmanegġaw il-finanzi ta' hon personali. Għalu kol li dan il-program mint la' għatajjeb mill l We had 30 um, kids apply and we only took 15. Hopefully next year it will be a bigger program, but uh, I think once the word gets out that this is a fun way to learn about financial education, we'll get many more. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Javarist Bartolo li dan il-korsu għawirja ta' kemmit meċxija tal-pajis ma' triċtara l, l industriji bis jirnexu, izdan ke l-individwi li fl ta' xom stinka għal-baċċellerat. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Xikluna qal, li juma dawn il-programmi li juru l istudenti kif taħdem l-industrija. Fakkar li għal kemm leżamijiet il-kodba u riċerka huma importanti fil-kamp akademiku, il-konnessjoni mad-dinja tembara tħollu torboċ tip ta' ħaddiema se jkunu dawn l-istudenti fil-futur.